Fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi dwar il-każ tat-trasferiment tal-art fil-fekruna ftit jiem qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013, id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi kien mistenni jixed quddiem dan il-Kumitat, dan wara diversi dikjarazzjonijiet minn xhieda preċedenti li Azzopardi nnifsu kien ordna li jsir it-trasferiment sigħat qabel mal-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni ġenerali. Iżda Jason Azzopardi daħal quddiem il-Kumitat bi stqarrija biex jaqra u insista li ma rridx jixed jekk ma jitkellimx u l-ewwel. Derċar li Azzopardi ma xtaqx iwieġeb domandi qabel jitkellem hu. Id-Deputat Roberta Bella rimarka li l-linji gwida jgħidu li l-istqarrija kellha tkun ippreżentata u tinqara mill-membri li ltaqgħu biex jistaqsu l-mistoqsijiet lix-xhud. Iżda ċ-Chairman tal-Kumitat Beppe Fenech Adami abbuża mill-pożizzjoni tiegħu ta' Chairman u insista li Azzopardi kellu jaqra l-istqarrija. Mela, l-ewwel nixtieq nagħmlu domandi mbagħad jista' jagħmlu wara paċenzja. Jiena ċ-Chairman u jien iddeċidi dawn l-affarijiet. Jiena qed ngħid il-linji gwida huma dak li huma linji gwida. Umbagħad dan il-Kumitat li jiltaqa' darba fil-ġimgħa għal diversi ġimgħat kull darba irregola il-mod kif jimxu l-proċeduri. Minn dak li beda jintqal fil-Kumitat, l-istqarrija ta' Azzopardi kienet waħda twila li kienet tieħu ħafna mill-ħin tal-Kumitat. Id-diskussjoni saret fuq din il-kwistjoni u l-membri tal-Gvern bdew jitolbu biex il-Kumitat jimxi mal-proċedura stabbilita fil-waqt li Fenech Adami beda jirreferi għal x'ġara ma' xhieda oħra meta l-Parlament kien għadu jiltaqa' fil-bini l-antik. F'battibek li dam għal diversi minuti jispikka is-skiet tad-Deputat tal-Oppożizzjoni Chris Said fil-waqt li Fenech Adami u Chris Said ħarġu għonhom kemm felħu għal Jason Azzopardi. B'Said jirrikorri għal kummenti assurdi fil-konfront tal-membri tal-Gvern biex jaġevola lil Azzopardi. Jekk taf taqra bħali għax qedtilna li taf taqra. Eventwalment f'nuqqas taqbil intalab ruling u l-Kumitat aġġorna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.